biex jixtri, min biex jiekol u min biex jidħol fl-atmosfera tal-miliet. Dan kien is-sentiment ta' mijiet ta' persuni li f'festa pubblika ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta. Il-temp ukoll permetta u bosta għattow din il-ġurnata jgawdu lill-familja. L-4 wara nofsinhar One News mar fil-kapitali u tkellem ma' bosta li kienu mexxin fit-toroq ewlenin. Kien hemm inqalilna li ħataf l-opportunità biex jixtri ir-rigali tal-miliet. Aħna nħobbu fil-8 u fit-13 nħobbu nħallu għax-shopping. Shopping għalija u anka għal-familja tiegħi. Għal-miliet mela. Nixtru xi ħaġa u tal-miliet għat-tfallek u għal-familja insomma. Tajjeb ħafna u ħafna nies. Iva, għax festa. Ħanna l-Belt Valletta xi żgħira ridet tiġi tara xi affarijiet u ovvjament jaħduna mill-rasa xi tritu tal-Christmas. Xi tħall tagħmel il-belt? Ara mhux nonfoq. Bil-baskiet f'idejhom uħud innutaw it-tisjin u l-atmosfera festiva. Sfera l-Belt Valletta. Aw sabiħ ħafna ħin. Ġejna biex naraw il-ħwienet u biex nixxu xi ħaġa wkoll. Sabiħa ħafna u ħafna nies. Bellezza. It's our life, il-Maltin. We're back to normal, hopefully. Festa pubblika llum forsi qed taħseb għall-miliet? Mhux ovvja, ħadna ġejna nixxu dan u hekk. Regali għall-familja u mat-tfal, l-atmosfera u ħafna tiżjin sabiħ. Kien hemm ukoll min semma d-differenza bejn din is-sena u s-sena li għaddiet. Le differenza tidher ħafna u tara l-ammont ta' nies li jaw enormi, ħarġet, in-nies ħarġet. Differenza u. Is-sena l-oħra bdejna naraw minn fuq il-television, it-toroq kollha vojta, kienet sabiħa l-belt vojta, imma tal-biki wkoll. Ma dis-sena sabiħa. Dan jixed dak li qalet il-Kamra Negozji Żaru Medji li sostniet li l-maġġoranza ta' negozji jemmnu kif l-andament tal-beħ ta' żmien il-miliet se jkun aħjar minn tas-sena l-oħra. Dan anke qalitu fi sfond ta' studju li wettqet fost in-negozji li wera wkoll kif ix-xahar ta' Novembru kien wieħed pożittiv għall bejjija tal-ħwienet.